Jiena nixtieq nitkellem hekk fuq din il-qalb imqazza ta' Ġesu li hawn moħbija fit-tabernaklu li mħabba hija kelma għanja ħafna, tista' tissarraf ħafna kliem. U Ġesu ekku meta kien hawn fostna, Ġesu wera ħafna ekku modrija, wera maħfra, attenzjoni, tolleranza, skiet u ħafna sinjali oħrajn. Wera meta konta u fostna, Aziz Ġesu. Iva l-mħabba tista' tissarraf f'ħafna sinjali. Ekku bħal meta ngħidu aħna di bissima li l-mulej żgur kien jagħmilha. Afsatit. Nur imħabba jien b'afsatit, b'tislima, b'tannieqa, bewsa, b'ħafna sinjali oħra. Issa dan Ġesu li hawn qudiemna, fost l-1000 sinjal li jażel biex ifisser l-imħabba tiegħu lejna, għażel il-qalb. Dan il-muskolu ċkejken moħbi tal-qafas ta' sidirna. Meta Alla talab l-imħabba tagħna inqeda bil-qalb. Fil-ktieb tal-Proverbi jinsibu din is-sentenza: Ibni, għatini qalbek. U Ġesu bħalissa qed jgħidha lili, Teres u intom li hawn għadejja, tuni qalbkom. L-imħabba hija l-sien universali, jitkellem bih kulħadd u jifmu kulħadd, huwa l-sien li ma jmut qatt, huwa jwassal sa taħt il-ħnejjat tal-ġenna. L-imħabba ma tmut qatt. Ekku l-imħabba ma tmut qatt. L-imħabba huwa l-sien universali li ħalaq Alla. L-imħabba hija in-nisel tagħna, hija l-vokazzjoni tiegħi u tiegħek, hija d-destin aħħari tagħna. Ekku hija inkantaw l-ewwel strofa mill-innu Nadurawk ja ħobs tas-sema. Qiegħed page 107. Nadurawk ja ħobs tas-sema, rot li Paris jedni, Ali blanġli blom titniet, inti lena tal-bnedmin, nadurawk ja ħobs tas-sema, frot li nkomplu nitkellmu fuq din l-imħabba ta' Alla u jekk aħna niftħu il-paġni kollha tal-Vanġelu, jiġifieri jekk tmisshom, jekk tipprova tarahom jaħarqu daqs ġamra bl-imħabba tal-qalb ta' dan Ġesu li hawn qudiemna. Kull kelma tal-Vanġelu hi tafu li hija miktuba mhux bil-linka, imma jekk miktuba b'demmu bid-demm ta' dan l-Aziż Ġesu li hawn qudiemna. Fil-Vanġelu għandna rivelazzjoni mhux tal-erf ta' Alla biss, imma wkoll ta' mħabbtu. Ġesu għarrafna mhux biss il-verità dwar il-papa tiegħu, dwar missieru u dwar il-bniedem, imma wkoll l-emozzjonijiet u s-sentimenti ta' qalbu. Il-qalb ta' dan Ġesu hija it-traduzzjoni tan-natura divina fi kliem u ġesti umani. Il-qalb tiegħek Ġesu hija l-patrija tal-umanità. Il-kobor ta' Alla meta naħsbu fuq u ma nifhmuhx u ġieli nitħawdu wkoll. Kemm fil-fatt ngħidu isimgħu fil-ittra Rumani kemm huma kbar il-ħana, il-erf u l-għaqal ta' Alla. Kemm tassew ħadd ma jista' jarbel il-ġudizzji tiegħu u jifhem it-triqat tiegħu. Il-glorja ta' Alla meta nħarsu lejha mhux tammixna imma rridu nidħlu f'xaq fil-blat bħalma għamel Mosè u naraw biss daru. Min jara l-wiċċ ta' Alla jaqa' u jmut. Il-għerf ta' Alla
Meta naħsbu fuqu mingħajr rifda ta' fidi nitħawdu. Ibes tal-kliem. Min jiflaħ jisimgħu. Però biex ma jseħħ xejn minn dan, biex ma jkunx xejn ibes għalina bħala bnedmin, biex iseħħ dan, li benta Alla x'għamel kif għadna, sar ċkejken. Mhux hekk għadna ftit ilu twildilna tifel ta' ingħatalna iben u sar bniedem Marell iġor il-miżerji tiegħi u tiegħek barra dnub. Kien hemm qaddisa kien isejjaħlu Alla fit-trab, għax dan kien qed iġib quddiem għajnejh meta kien qed jirrifletti. Il-Ġesu mixħut minn tulu fuq il-ħamrija tal-ġnien taż-żebbuġ. Min-naħa waħda dan il-qaddis beda jisma' l-ajjat tal-uffiċjali Rumani ġej mit-Torri Antonja u min-naħa l-oħra jisma' l-mużika tal-ilma għaddej fil-wied ta' Kedron. Dan Ġesu, dan jaf jagħmel Ġesu. Sar bniedem bħalna u baqa' magħna moħbi f'dan il-misteru.